Tnediet strateġija ġdida bilan li tkompli tġeddet is-settur edukattiv u tindirizza l-ħidma dwar it-tluq bikri mill-edukazzjoni. Din se tkopri snin ta' bejn l-2023 u l-2030. Din l-istrateġija magħrufa bil-qosor bħala ELET hija waħda minn katina ta' strateġiji maħsuba biex isaħħu l-ħidma tal-Ministeru għall-Edukazzjoni. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima spjega kif din l-istrateġija tallaċċja tajjeb mal-Istrateġija Nazzjonali għall-Edukazzjoni u se sservi ta' għodda biex l-istudenti jilħqu l-potenzjal sħiħ tagħhom. Aħna rridu nassiguraw li nagħtu l-għodda neċessarji l-istudenti tagħna sabiex jimirħu jilħqu dak li huwa l-potenzjal sħiħ tagħhom. Dan is-settur sar ħafna xogħol, infatti dan huwa rifless anke f'dik li hija statistika fejn kellna l-ammont ta' studenti li tilqu kmieni minn dak li huwa l-taħriġ u l-edukazzjoni naqqas tista' tgħid bin-nofs u llum ilħaqna dik li hija il-medja Ewropea. L-istrateġija bbażata fuq 3 pilastri ewlenin: il-prevenzjoni, l-intervent u l-kumpens. Is-Segretarju Permanenti fih dan il-Ministeru għall-Edukazzjoni Matthew Vella qal li dan il-proċess ta' trasformazzjoni mistenni jikseb riżultati pożittivi. Permezz din l-istrateġija qed naraw li naħdmu b'mod aktar integrat fejn nużaw il-kunċett tal-familja, il-komunità u l-iskola li allura naħdmu flimkien ma' diversi professjonisti, ma' diversi ministeri sabiex inkunu qed nistabilixxu il-mira tagħna. Aħna rridu li sal-2030 nilħqu il-mira tad-9%. Qed naraw ħidma kbira għaddejja, qed naraw li embarkajna lil kulħadd għaliex nemmnu bi sħiħ li dan huwa l-aħjar interess għall-istudenti tagħna.